Il-membru tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli qalet li l-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi huwa determinat li jkompli jaħdem favur anqas tniġis mill-karozzi, filwaqt li l-Partit Laburista ikkundanna l-vot tal-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar jiem ivvutaw favur bidla li tippermetti aktar tniġis fuq dak miftiem lura fl-2007. Miriam Dalli li rappreżentat lis-Soċjalisti u Demokratiċi fid-diskussjonijiet dwar is-suġġett qalet li l-membri tal-Grupp Soċjalista u l-Partit Laburista baqgħu dejjem konsistenti mal-pożizzjoni oriġinali. Mhux aċċettabbli li napprovaw proposta li tfisser li l-karozzi fit-toroq tagħna jinniġsu ferm aktar minn dak li suppost ġie miftiem, qalet Dalli. Intqal li deċiżjoni meħuda biex it-tniġġis mill-karozzi jirdoppja fuq dak li kien miftiem 9 snin ilu timmina l-fiduċja taċ-ċittadini li jistennew li l-Unjoni Ewropea tipproteġi s-saħħa pubblika. Sfortunatament hemm industriji li jagħmlu pressjoni qawwija biex il-liġi ma tkunx imħarsa u ħafna baxxew rashom għal pressjoni tal-lobbyists tenni Dalli. Intant il-Partit Laburista żied jinnota li permezz tal-vot fil-Parlament Ewropew nhar l-Erbgħa, il-membri parlamentari nazzjonalisti żammew mal-linja tal-kap tagħhom Simon Busuttil li huwa wkoll irid li nkomplu nżidu tniġġis fl-arja għax irid fost l-oħrajn li nkomplu nipproduċu l-enerġija elettrika bl-aktar fuel li jħammeġ. Filwaqt li dan il-gvern qed jaħdem favur arja aktar nadifa u li tippromovi s-saħħa aħjar għal familji Maltin u Għawċin, Busuttil permezz tal-politika negattiva tiegħu jinsab medi jxejjer l-imkatar qal il-Partit Laburista.